Kien funeral sempliċi kif ried il-Papa Benedittu 16 fejn kien hemm sens kbir ta' ġabra fost eluf kbar ta' nies li kienu preżenti. Dan itqal mill-ambaxxatur ta' Malta għas-Santa Sede Frank Zammit li ddeskriva il-mument x'in in-nies preżenti bdew jitolbu lill-amministrazzjoni tas-Santa Sede sabiex minnu fih tagħmel lill-Papa Benedittu 16 qaddis. Kien hemm sinjali wkoll fl-lejl aħħar tal-quddiesa fej il-Papa u l-Kulleġġ tal-Kardinali semgħu l-poplu tagħha jgħajjad santo subito u anka dottore della Chiesa, ġifieri n-nies jaraw Joseph Ratzinger li jista' l-quddiem il-Knisja televa mad-dutturi tal-Knisja. U anka nstema' ukoll il-kelma l-aġġettiv manjo, kbir. Qed tifhem, ġifieri tant kien hemm kwiet, imma mbagħad dal-ħajjat ħareġ vera ċar mill-pjazza. Lektura del libro de Isaías. L-ambaxxatur ta' Malta għas-Santa Sede għalli dan il-messaġġ jista' iwassal biex il-kanonizzazzjoni tal-Papa Benedittu 16 isir aktar malaj bħalma ġara fil-każ tal-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni. Jiġifieri issa li dun naraw it-triq li ħadd iħu l-Knisja jekk hux ħadd tiħdieroga il-proċess tiegħu biex jibda ix-xogħol fuq il-kanonization tiegħu jew le. Ġifieri da huma sinjali li jibdew jidhru fl-ewwel ġimgħa wara d-difna tiegħu. L-ambaxxatur Zammit spjega li qabel il-konklavi li fihom laħaq il-Papa Benedittu 16 il-kardinali kienu qablu biex il-Papa elett jiddikjara li l-predeċessur tiegħu il-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni mill-ewwel qaddis mingħajr ma jsir il-proċess normali. Però Benedittu maħax dik it-triq. Benedittu neħkilu d-deroga tal-ħames snin biex il-proċess jibda mill-ewwel, però Benedittu kien jgħid. Ma kienx ikun fer, ma karu l-Vojtiwa kieku eżentajtu mill-proċess. Għax hu rid juri il-kobor tal-Papa fil-proċess.